Bosta skejjel f'Malta u Fawdex raw investiment ta' 10 miljun euro fi 80 laboratorju għall-edukazzjoni u t-taħriġ vokazzjonali. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu f'bini ġdid, modernizzar xiri ta' apparat u tagħmir ieħor bħala parti mill-proġett Invest. Dan propju tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Srinzot-Sopparti fi żjara li jagħmlu fl-iskola sekondarja ta' Ħall-Kirkop. Il-Ministru Caruana qalet kif b'dan l-investiment qed ninvestu wkoll biex jissaħħu l-ħiliet tal-istudenti Maltin wawċin. Nitkellmu fuq laboratorji għal taħriġ vokazzjonali u allura biex inkomplu ninvestu f'edukazzjoni iktar inklusiva fejn qed ninvestu bisħieħ ukoll fil-ħiliet tal-istudenti tagħna. Il-Gvern fetaħ laboratorju workshops fl-iskejjel sekondarji kollha madwar Malta u Għawdex biex l-istudenti jingħataw l-opportunità li jitalmu u jitħarġu f'suġġetti vokazzjonali differenti. Fost dawn is-suġġetti hemm it-teknoloġija tal-informatika, l-inġinerija, it-turiżmu, l-ospitalità, il-kura tal-ġisem u x-xar, il-midja, it-tessuti, l-agri negozju, il-beħ fil-ħwienet u l-kura tas-saħħa. Bekk, studenti li spiċċaw mill-Form 5 u li ma jkunux iridu jkomplu l-iskola jistgħu jkunu preparati aħjar għad-dinja tax-xogħol f'diversi setturi. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Srinzot-Sopparti saħaq kif b'dan qed naraw kif il-fondi Ewropej jaslu għand kulħadd. Il-Kolleġġ San Benedetto f'Ħall-Kirkop saru 6 minn dawn il-laboratorji li kelli l-opportunità li nżur u nara l-esperjenza li qegħdin igawdu l-istudenti permezz ta' dawn il-laboratorji it-taħriġ u t-tagħlim illi qegħdin jiksbu minnhom.